Għawdex kompla jattira iktar persuni bil-passiġġieri li qasmu l-fliegu permezz tal-GoZo Channel li żdiedu b'120,760 persuna. Dan għal total ta' 2,455,514 il-passiġġieri. U bħalma żdiedu n-nies żdiedu wkoll il-vetturi fejn fl-ewwel nofs tas-sena kien hemm 714,538 vettura li għamlu l-vjaġġ fuq xi wieħed mill-vapuri tal-GoZo Channel. Dan kollu fisser li l-GoZo Channel kellha tagħmel 176 vjaġġ iktar mill-istess perjodu s-sena li għaddiet. Dan għal total ta' 10,757 vjaġġ. B'hekk din is-sena wkoll komplew jiżdiedu n-nies li jżuru l-Gżira Wċija, min għal xi ġurnata rilassament u min għal xi btala xi ftit itwal. Dawn ir-riżultati mistennija jkomplu jissaħħu fix-xhur tas-sajf. Fl-aħħar jiem il-GoZo Tourism Association qalet li fi stħarriġ li għamlet mal-membri tagħha li marru tajjeb fl-ewwel parti tas-sena irriżulta li 36% qed jistennew li jkollhom żieda fin-negozji meta mqabbel mas-sena li għaddiet, filwaqt li 41% jistennew li dan in-negozju jibqa' fl-istess ilma.